L-Interpol, l-Aġenzija Internazzjonali tal-Pulizija, ħarġet avviż ta' arrest fil-konfront ta' Jean-Claude Mas, il-fundatur tal-kumpanija Poly Implant Prosthesis. L-Interpol qed qis lil dan ir-raġel ta' 72 sena bħala persuna perikoluża. Ingħati li l-avviż ta' arrest ħareġ għaliex Mas huwa mfittex mill-awtoritajiet tal-Kosta Rika iżda s'issa ma natawx aktar dettalji. L-avukat Yves Haddad li jirrappreżenta lill-kumpanija PIP qal li Jean-Claude Mas qed jgħix fir-reġjun ta' Var fix-xlokk ta' Franza. Din il-ġimgħa kien żvelat kif l-implants manufatturati mill-kumpanija Franċiża Poly Implant Prosthesis għandhom 10% ċans illi jinqasmu. B'reazzjoni għal din l-istorja, d-Dipartiment tal-Informazzjoni qal illi f'Malta hawn 9 pazjenti Maltin illi ingħatalhom is-servizz tal-Poly Implant Prosthesis Breast Implants. Id-9 pazjenti Maltin kienu informati mill-awtoritajiet tas-saħħa illi ma hemmx lok ta' allarmu jekk f'każ ta' bżonn se jiġu informati mill-ewwel. Intant, aktar kmieni Gvern Franċiż għażel lil madwar 30,000 mara Franċiża sabiex ineħħu l-implants tal-PIP. Intqal illi għalkemm m'hemmx provi ta' riskju ta' kanċer hemm il-biża' illi dawn jinqasmu. Is-sena l-oħra il-kumpanija PIP xogħlijiet u l-użu tal-implants twaqqaf.